tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixra dawn il-misteri għaddiż. Nisqarra l-naqsisa kollox kullekom mela ħafna fil-xir il-bejt il-remin bil-ħalek il-bejt jgħaddi l-akbar. Il-poplu bieġeb leħenija kull ma għamilna l-mulejna Mhijiex ta' din l-art maħluqa u daħal darba għal-dejjem fis-santwarju mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela imma bis-saħħa ta' demmu stess u hekk kiseb fidwa għal-dejjem. Għax jekk id-demm tal-mos u tal-bniedes u l-irwiet tal-oġġiela imraxxax fuq dawk li huma mniġsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indrafa tal-ġisem. Kemm aktar id-demm ta' Kristu jista' jnaddaf il-kuxjenza tagħkom mill-għamil mejjed biex tagħmlu. Fl-ewwel jum tal-Asri, meta kienu jissagrifikaw il-ħaruf tal-Ejn, id-dixxipli qalu lil Ġesu, fejn tridna mmorru l-ħejju biex jkollok l-Ejn. Imbagħad bad tnejn mid-dixxipli tiegħu ħallilhom. Morru l-belt u tiltaqgħu ma' raġel Ġorġ Arrailma. Morru warajh u għejdu lil sid id-dar ta' fejn taraw dieħel għallem li mallem. Fejn il-ka? Patri Raniero kanta la messa li huwa Franġiskan. Teoriku. Mulej Ġesu li ħallejtilna ġismek u demmek biex bihom ngħixu. Ħeġġiġna nirċevuk aktar ta' sikwit ġo qlubna, fidi u devozzjoni. Nitolbu. Aħna nufhom l-ewwel għal-Knisja tiegħek għal-Knisja Kattolika, għatija stil, ħarisa, aqara u mexxija mal-dinja kollha, lejn għal-Knisja mbierka tiegħu. Refa' għajnejn lejn is-sema, lejn Alla missieru li tista' kollox, raddet il-ħani, lieret, qasam, tat id-dixxipli tiegħu u qal, qulu bil-qol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik.
Hekk ukoll wara li tla' nhar il-ħalġi Aziz lejn għall-Knisja u l-mirka tiegħu. Reġa' il-ħalġ kbierek tal id-dixxikli tiegħu u qal kulu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-ħalġi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dremm li jxxerek għalikom u għal-bnedmin kollha għall-maghfra tad-dubien. Għamlu dan tifkira Dan hu l-misteru tal-kien.